Amen. Misna issa biex naqraw il-silta li jmiss mill-Vanġelu ta' Mattew, il-diskors profetiku ta' Ġesu dwar il-irda tat-tempju u wkoll fl-istess ħin dwar il-ritorn tiegħu fl-aħħar jum. Ħanibdew naqraw minn vers 23. Imbagħad jekk xi ħadd jgħidilkom ara hawn l-Kristu jew hemmu temnuhx. Għax ħadd jitqajmu Kristijiet foloz u profeti foloz u se jwettqu sinjali mirakolużi kbar u eġubijiet biex hekk iqarqu kieku possibbli imqar bil-magħżulin. Araw qedtilkom minn qabel. Mela jekk jgħidulkom ara jinsab fid-deżert toħorġux lem, jew ara qiegħed fl-orof ġewwenin temnuhomx. Għax bħalma l-berqa toħroġ mill-vant u tiddi mqar sal-punent, hekk għad tkun il-miġġija ta' bin il-bniedem. Fejn tkun il-karkassa, hemmhekk se jkunu miġmuwa l-avultuni. Imma minnu fih wara t-tribolazzjoni ta' dawk il-jiem, ix-xemx għad tiddallam u l-qamar mhux se jagħti d-dawl tiegħu. U l-kwiekab se jaqgħu mis-sema. U s-setat ta' smewwiet għad ikunu mreda. Mbagħad se jidher is-sinjal ta' bin il-bniedem fis-sema. U mbagħad se jagħlu t-tribujiet kollha tal-art u se jaraw lil bin il-bniedem ġej fuq is-sħab tas-sema. B'seta u glorja kbira. U se jibgħat l-anġli tiegħu bit-trumbetta kbira u se jiġġemgħu lil magħżulin tiegħu mill-erba' tirjieħ minn truf is-smewwiet sa truf l-oħra. Amen. Amen. Li bentalla der fostna l-ewwel darba biex jagħmel pattija għal dnubietna u jagħmilna uli talla u aħna ankrajna t-tama tagħna fih. U dana jagħtina sens ta' antiċipazzjoni u tama ferrieħa illi meta jirritorna appuntu se nkunu magħrufin minnu u se jilqana fih danu. Ġesu jitkellem spiss dwar it-tieni avvent tiegħu, però hawnhekk qiegħed iwissina issa biex ma nkunux imtzatzen għax jaf illi se jkun hemm ħafna nies illi se jiżeraw il-konfużjoni u se jippruvaw ħawdu l-imħuħ. U Ġesu qiegħed jiftinna għajnejna minn qabel u jgħidilna jekk xi ħadd jgħidilkom arawnu l-Kristu jew hemmu temnuhx. Ġifieri rridu nibqgħu f'sensina, rridu nibqgħu sobri, sensibbli, għaliex nafu. U Ġesu jagħmilha assolutament ċarissima illi meta jirritorna l-umanità kollha tkun taf illi ritorna. Ma ħajkun hemm xejn moħbi jew ambigwu jew dubjuż. Meta jirritorna kulħadd ikun jaf. Anke l-mejtin jindunaw għax Ġesu se jqajjimhom mill-qabar tagħhom. U allura jekk pereżempju il-xhieda ta' Ġeħova kif huma magħrufin, dawna jgħalmu illi Ġesu rritorna f'Ottubru tal-1914. Din hija claim redikola. Hija claim redikola. Ivvintaw data, ovvjament kienet profezija falsa li baqgħu iżommu magħha, iridu noqogħdu attenti. Ġesu korporalment, jiġifieri bħala bniedem irxuxtat mill-mewt, tella lura fis-smewwiet. U minn hemmhekk għandu jerġa' jiġi. Il-Knisja dejjem hekk kemnet illi bħalma Ġesu tela fis-smewwiet hekk ukoll għandu jerġa' jiġi. U allura anke noqogħdu attenti dwar żbalji popolari ħafna. Il-Knisja Kattolika Rumana tgħallem illi Ġesu għadu magħna korporalment. U tista' tmur tagħmel żjara lil Ġesu fit-tabernaklu għax jemmnu li l-ostja hija l-ġisem u d-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu jagħmilha ċara illi hu se jirritorna lura għand il-missier. Allura noqogħdu attenti anke l-Apostlu Pietru fl-Atti 3 jgħid illi s-sema jeħtieġ jilqa' lil Ġesu sa żminijiet tar-restawrazzjoni ta' ħwejjeġ kollha. Nafu x'inhi ir-restawrazzjoni ta' ħwejjeġ kollha hija meta Alla bl-omnipotenza tiegħu minn dan l-univers li huwa mtaqqal bis-saħħa tad-dnub tagħna, Alla jirrinovah u jagħmel
univers ġdid, smewit ġodda u art ġdida. Ġesu se jibqa' fis-sema allura sakemm jiġi l-aħħar jum, sakemm jirritorna. Infatti Ġesu nnifsu jgħid, il-foqra dejjem għandkom magħkom, imma lili m'għandkomx lili dejjem. Importanti. Ġesu korporalment bħala bniedem irxuxtat minn bell-imwiet jinsab fis-smewiet u minn hemmhekk nistennew li jerġa' jiġi. Ġesu qal ukoll li l-arus qatt jittieħed minn fostkom, l-arus referenza għalih innifsu, imbagħad meta jittieħed imbagħad id-dixxipli tiegħi isumu. Il għaliex inkunu imxenqin għalih, inkunu rriduh lura, l-għajta tagħna maranata. L-għajta tagħna tiġi saltnatek. Qegħdin ngħidu mulej Ġesu ejja għax inti it-tama kollha tagħna. U allura Ġesu meta jkompli jgħid illi qatt jitqajmu kristijiet folozz u profeti folozz u se jwettqu sinjali mirakolużi kbar u eġubijiet biex hekk jaqarqu kieku possibbli mqar bil-mażulin. Ara, qedtilkom minn qabel. Ġesu qed jafżana biex inkunu preparati. Kif ngħidu, bniedem avżat nofsu armat. Meta naraw dal-claims u dawn l-aħbarijiet stravaganti ta' mirakli li qegħdin jiġru. Ġesu qatt timpressjonaw xruħkom għax dawk huma kristijiet folozz u profeti folozz li qegħdin jippruvaw jingannawkom. Qegħdin jippruvaw jingannawkom. Ġwanni infatti jgħidilna ittestjaw kull spiritu, temnux kull spiritu. Temnux kull ħaġa, tkunux imtzazen. Il-mazzun sa finna fienu għahuta illi faċli ħafna taqbdu għax jiekol kollox. Ma mill-ewwel jiblaħħa. Ma rġin nkunu hekk aħna. Aħna nkunu ċerti illi l-twemmin tagħna huwa msejjes fuq ir-revelazzjoni tagħha fuq il-Bibja mqazza u mhux fuq kwalunkwe ħaġa illi ħadd ieħor effettillu illi jgħid. Allura rridu nibżgħu wkoll noqgħdu attenti mill-karizmatiżmu modern. Dal-karizmatiżmu u dal-pentikostalizmu estrem illi issa nfirex mad-dinja kollha, bela kollox kważi. Dan huwa l-affarijiet li Ġesu qiegħed iwissina kontrihom. Il-claims ta' sinjali mirakolużi kbar u eġubijiet. Ġesu jrid jipproteġi lill-mażulin tiegħu. Jippruvaw qarqu bil-mażulin, imma jien qedtilkom, għodu attenti minnhom, għodu attenti taqgħux fit-trappola tagħhom. Tinnotaw kif Ġesu jerġa' isemmi l-mażulin tiegħu mingħajr ma jiskuża ruħu mingħajr ma jiddejjaq, mingħajr eżitazzjoni. Ġesu għandu l-mażulin tiegħu u interessat fihom b'imħabba speċjali u jrid jissalvagwardjhom akkosta kollox. Dawn is-sinjali mirakolużi se jidhru bħalli kieku maħdumin minn Alla. Meta attwalment ikunu ingann tax-xitan u l-forzi maligni tiegħu. Għandna bżonn id-discerniment, għandna bżonn li meta naraw jew nisimgħu rapport jridu nsaqsu lil nfusna dak li qed jingħad jaqbel mal-kelma t'Alla, jaqbel mal-Bibja, għax altrimenti ma rridux u ma rridx inkun naf bih. Ġesu infatti għalinna ċaru tont kif għandna narfu min huwa ġenwin u min huwa fals. Jgħidin noqogħdu attenti mill-profeti folozzi li ġew għandkom fil-bies in-naċ, jidhru mansi, diskorshom mellisi, imma minn ġewwa huma il-pub ħattafin. Mill-frott tagħhom tarfhom xi frottu? Frotta imġieba, dawn in-nies jgħixu ħajja qaddisa reverenti li Alla u wkoll it-tagħlim tagħhom huwa Bibliku. Dak huwa l-frott. Jekk huwa frott imħassar Ġesu qalilna li siġra ħażina ma tistax tagħmel frott tajjeb. U allura mill-frott tagħhom tarfuhom. Ġesu hawnhekk qiegħed ikellem lid-dixxipli tiegħu, il-magħżulin tiegħu, il-maħbubin tiegħu u jgħid illi t-taqbida, l-konflitt ħajkun tant qalil illi x-xitan anke jimmira ħanejdu il-kanuni tiegħu lejna id-dixxipli ta' Ġesu. U kieku għarqu kieku possibbli mqar bil-mażulin, kieku possibbli. Ma Ġesu jaf li mhux possibbli. Kristjan jista' ikun żbaljat f'diversi affarijiet. Ikun nieqes mit-tagħlim, anke jekk ikun għadu Kristjan tal-bidu ma jkunx jaf eżattament
x'tgħallem l-iskrittura, u allura faċilment issibu illi huwa nieqes minn ċertu tagħlim u għad għandu dawk l-idejat tiegħu ta' qabel, però bażikament wieħed mwieled mill-ġdid ikompli segwi wara Ġesu. Jara f'leħnu, Ġesu stess qal illi fi Ġwanni 10 vers 4 Ġesu jgħid illi meta hu r-raj ikun ħareġ in-naċ kollha tiegħu imur qudiemhom u n-naċ isegwuh għax jafu leħnu. Kristjan ġenwin jaf il-leħen ta' Ġesu. Jaf. Fejn jisimgħu Ġesu? Fil-Bibja mqazza. Hemmhekk jisma' r-rieda tiegħu. Imma stranġier żgurament mhumiex se jsegwuh, anzi se jaħarbu minnu għax ma jafux leħen l-istranġieri. L-istranġier huwa dak illi jitkellem u jikkontradixxi it-tagħlim ta' Ġesu. Bħalma din nisimgħu dal-aħħar il-claim tal-Papa Franġisku illi r-reliġjonijiet kollha jwasslu lejn Alla. Dak huwa leħen l-istranġier. Illi Ġesu jgħid illi d-dixxipli vera tiegħu isoddu widnejhom għal dak it-tip ta' tagħlim. Kristjan veru kif għattilkom jista' jkun żbaljat, ikun inadekwat f'ċertu oqsma sekondari, però l-Evanġelju jafu u jżomm sħiħ miegħu u jibqa' mqabbad miegħu akkosta kollox għax hu ħajtu. U Alla wedna illi iva iżomm lill-uliedu sikuri f'imħabtu huma protetti u miżmuma. Ġesu jagħtina l-ħajja ta' dejjem u ħadd ma jaħtafna minn idu. Hija weda illi tikkonslana u timlina bil-kuraġġ. Allura meta Ġesu jgħidilna illi ħajkun hawn dawn il-Kristijiet folots u profeti folots, intom il-gazzetti taqrawhom u l-medja issegwuha u tafu x'qed jiġri. Kemm hawn taħwit, kemm hawn. Kulħadd irid jiġbed in-nies lejh, frattant Ġesu qed jgħidilna araw għattilkom minn qabel. Ibqgħu beruqkom fija. Ibqgħu fija u jiena fikom. Imbagħad vers 27 jgħidilna x'bħalma l-berqa toħroġ mill-vant u tiddim qars għal punent, hekk se tkun il-miġġata bil-bniedem. Mela ħafna rapporti u aħbarijiet li Ġesu wasal biex jiġi u jallarmaw in-nies. Ġesu qed jgħid li meta jien nirritorna, bħalma l-berqa tixel min-naħa tas-sema sar naħa l-oħra, kulħadd sera. Il-miġja ta' Ġesu se tkun għall-arrieda bħal berqa imma wkoll se tkun evidenti għal kulħadd allura nkunu ippreparati għalija. L-avvent tiegħu se jkun ċar, magħruf mill-umanità kollha u ħadd ma jibqa' dubjuż jew ambigwu ir-ritorn għax jew le. Ir-ritorn ta' Ġesu se jkun ritorn personali, bħalma d-dixxipli li kienu miegħu f'Betanja meta Ġesu ntrefa minnhom u ittieħed les-sema sakemm sħaba ttieħdu mill-vista tagħhom. L-anġli, iż-żewġ anġli li derulhom, allura għalfejn qegħdin tħarsu fiss les-sema. Dan l-istess Ġesu li ttieħed minn fostkom hekk bl-istess mod qatt jerġa' jiġi. Ġesu tela fiżikament fis-smewiet u fiżikament se jerġa' jiġi. Ġesu tela viżibilment, ġifieri id-dixxipli rawh tiela, hekk ukoll viżibilment se narawh jirritorna fid-dinja. Rivelazzjoni 1 vers 7 jgħidilna ara ġej ma' sħab. U se tarah kulajn umana se tarah. Imqar dawk li niftuħ, ġifieri anke nies li jkunu mejtin u li salbuh lil Ġesu huma wkoll qatt jarawh. Mela għandek l-umanità kollha. U se jnewħu minħabba fih it-tribujiet kollha tal-art iva, amen. Mal-miġġa tiegħu, daqskemm il-ferħ tagħna mbagħad ikun mimli, daqshekk ieħor se jkun hemm min inewwaħ u jisobbih minħabba it-traskuraġni tiegħu, minħabba l-indifferenza tiegħu, minħabba l-las spiritwali tiegħu li baqa' għaddejt u ħajtu u għomru kollu sakemm il-mewt ġabbritu u
miet mingħajr tama. Il-miġja ta' Ġesu se tkun ukoll avvent glorjuż. Avvent glorjuż aħna nsejħula it-tama imbierka tagħna. It-tama imbierka tagħna. Tagħna l-arusa, għax il-Knisja hija l-arusa illi qiegħda żżomm li anfisha safja ippreparata għar-ritorn tal-arus tagħha. U meta ngħidilkom li huwa avvent glorjuż, Ġwanni fil-Apokalissi, meta ddeskriva dan l-avveniment, isimgħu daqsxejn. Rajt is-sema miftuħ u ara żiemel abjad u dak bil-qiegħda fuq msejjaħ fidilu veru. U bil-ġustizzja jiġġudika u jiggwerra u għajnejh bħal fjamma nar. U fuq rasu ħafna kliel għandu isem miktub fuq u ħadd ma jafu li fuq nifsu u mlibbes blibsa miblula bid-demm u ismu msejjaħ il-kelma talla. U l-eżerċti li huma fis-sema imlibsin għażel fin abjad u nadif kienu jsegwuh fuq żwiem il-bojod u minn fommu ħirġa xapla misnuna sabiex biha jolqot il-ġnus u se jgvernhom b'virga tal-ħadid. U se jaffeċ il-masar tal-imbit tal-għada furjuż talla l-omnipotenti. Ġesu ġej bħala s-sultan ta' Slaten u sit is-sitin ġej biex iġġudika. Biex iġġudika l-umanità kollha. Ġej biex iġġudika lili u lilek. Il-miġja glorjuża ta' Ġesu se tkun ovvja. Se tkun evidenti. Ġesu meta jgħid illi fejn tkun il-karkassa hemmhekk se jkunu miġmuwa l-avultuni. Karkassa hija ġisem mejjed ta' annimal. Se jkun ċerva jew kwalunkwe annimal ieħor. U dawn l-avultuni huma tip ta' tajr mhumiex sbieħ x'intarhom. U jieklu biss il-katavri. Allura dawn jarahom il-bot il-katavru hemm ċerva mietet jmorru għal fuqha. U hekk ukoll se tkun evidenti l-miġja ta' Ġesu. Fejn hemm il-karkassa hemmhekk se jkunu miġmuwejn l-avultuni, il-vultures. Il-miġja ta' Ġesu ma tistax timmissja, ma tistax. U allura ma nix għalfejn nkunu allarmati, ħanibqgħu interqu, ħanibqgħu tul il-pellegrinaġġana, inservu l-Ġesu, inħobbu xulxin, nkunu dawla nista' madwarna, il għaliex fis-sija maħtura mill-missier iva Ġesu jirritorna imbagħad inkunu miegħu għal dejjem. Ġesu jkompli jitkellem dwar x'se jiġri qabel il-miġja tiegħu. Imma wkoll x'kellu jiġri fil-qirda ta' Ġerusalemm. Ftakru illi Ġesu qed jirreferi għal żewġ avvenimenti u qed iqegħdhom flimkien u waħda tispjega lill-oħra. Dak li qed jgħid dwar il-qirda ta' Ġerusalemm u t-tiġrifa tat-Tempju u dak l-affarijiet kollha li kellhom jiġru meta l-armata Rumana assedjat il-Ġerusalemm u qelbet il-lut u għamlet ħerba sħiħa. Dak li ġara dak in-nar jirrifletti x'għad jiġri immedjatament qabel jirritorna. Għalhekk hija komplessa il-profezija għalhekk in-nies isibuha diffiċli il għaliex dak li kien jgħod għall-ewwel seklu fis-sena 70 jgħod jerġa' aktar u b'mod aktar qawwi għal dak li għandu jiġri aktar quddiem qabel Ġesu jirritorna. Allura jgħidilna illi minnu fih wara t-tribulazzjoni ta' dawk il-jiem, ix-xemx għad tiddallam u l-qamar mhux se jagħti dawlu u l-kwiekeb se jaqgħu mis-sema u s-seta tas-smawiet qed tkunu mrieda. Meta waqgħet Ġerusalemm u t-Tempju ġarraf, ġraw dal-affarijiet mhux litteralment. Mhux litteralment. Għajsa fejn nafu aħna il-xemx ma ddalmitx ma nebda rapport li ġara hekk. Frattant din hija lingwa, dan huwa lingwaġġ illi il-profeti tal-antik użaw biex jiddeskrivu avvenimenti momentużi, avvenimenti importanti illi ġraw fi żminijietom. Per eżempju, fil-Iżajja 13 vers 10 għandna kważi l-istess diskors. Tax-xemx tiddallam u l-qamar ma jagħtix id-dawl tiegħu. U kien titkellem dwar l-irda tal-Babilonja, tal-belt ta' Babel. Belt importanti, belt pagana,
li kienet ħaqret ħafna lill-poplu tagħha u użat dan it-tip ta' lingwaġġ. Frattant meta niġu issa għat-tieni miġġa ta' Ġesu, meta Ġesu ikun wasal biex jirritorna, 99% iva x-xemx se tittallam litteralment. U l-qamar mhux se titawlu u l-kwiekab seqgħu mis-sema. Il għaliex l-univers ikun wasal biex Alla jirrinovah. L-ittra l-Ebrej tgħidilna illi Alla kull ma jista' jinqered għad jiqirdu biex dak li ma jistax jinqered jibqa'. U x'ma jistax jinqered? Is-salt natalla. Is-salt natalla ma jistax jinqered. U aħna parteċipi fija, mseħbin fija, introdotti fija, u allura iva ħajkun hemm dan il-taqlib kosmiku. Il għaliex il-kwiekab jaqgħu mis-sema, tafu intom illi eluf ta' snin ilu kif deru l-kwiekab fis-sema u kif jidru llum huma l-istess. L-istess. Għakemm nafu l-univers qiegħed idur fuq innifsu, għandek il-kostellazzjonijiet u kollox isek. Frattant, meta nħarsu l-esmewiet, jekk kun tifhem, taraf dik il-kostellazzjoni dik u l-oħra. Meta jiġi biex jintemm dal-ordni preżenti, jiġifieri nkun wasalna għal kapitlu finali tal-istorja umana. L-istorja umana bdiet b'Adam u Eva, li kellhom l-ulied u l-umanità kif inhi bħallum. Għad ikun hemm il-kapitlu finali. Din id-dinja qed tgħaddi l-hemm. Ġesu hekk jgħid. Ismewtu l-art jgħaddu jgħidilna. Imma kelmti mhix se tgħaddi l-hemm. U allura iva nista' nistennew illi x-xemx tiddallam il għaliex il-ħolqien kif nafuh bħalissa għad ikun distrut biex minnu Alla joħloq ħolqien ġdid, ħolqien fejn imbagħad ma jkunx hemm possibilità illi jerġa' jinvadi id-dnub u r-ribelljoni kontra Alla. U mbagħad se jidher is-sinjal ta' bin il-bniedem fis-sema. U mbagħad se jagħlu t-tribwiet kollha tal-art u se jaraw bin il-bniedem ġej fuq is-sħab tas-sema b'seta' u glorja kbira. Niftakru illi Ġesu qiegħed iwieġeb mistoqsija illi Pietru u Ġabu u Ġwanni u Indri saqsewh privatament meta kienu fuq l-għolja taż-żebbuġ u raw it-tempju mill-bogħod u għalulu waħda mill-mistoqsijiet kienet x'għad ikun is-sinjal tal-miġġa tiegħek u tal-konsumazzjoni taż-żmien. L-ewwel ħaġa. Rabtu flimkien u għandhom raġun u Ġesu ma kkorreġihomx fuq hekk. Rabtu flimkien il-miġġa ta' Ġesu mal-aħħar tad-dinja. Jekk fl-modi tgħallimtu illi meta Ġesu ħajritorna ħajkun fadal 1000 sena oħra. Dik skrapjawa. Mhijiex interpretazzjoni tajba tal-Skrittura. Hawnhekk ċaru tont. X'għad ikun is-sinjal tal-miġġa tiegħek u tal-konsumazzjoni ta' żmien biex nagħmluha faċli tal-ħadd tad-dinja. Ġesu ġej meta d-dinja tkun waslet biex tispiċċa. U nnifsu se jispiċċa biex minna joħroġ dinja ġdida. Mela Ġesu issa qed iwieġeb il-mistoqsija x'se jkun is-sinjal. Hawnhekk jgħid se jidher is-sinjal ta' bin il-bniedem fis-sema. U s-Santi Padri fl-antik kellhom ħafna suġġerimenti x'seta' jkun jew x'jista' jkun dan is-sinjal fis-sema. Waħda li niftakar kienet illi se jkun salib kbir enormi jaqbad bin-nar. Qed tifhem illi jidher minn kull imkien. Però xi provem tinja spekulazzjoni. Dik hemm xi ħadd li ħaseb hekk, qed tifhem, u beda jgħallima ma nistgħux nagħmlu hekk. Meta qegħdin nitkellmu dwar interpretazzjoni kif ħanifhmu l-kliem ta' Ġesu, l-iżjed mod sempliċi huwa imbagħad se jidher is-sinjal ta' bin il-bniedem fis-sema, jiġifieri Ġesu nnifsu se jidher ġej mis-sema,
Ġesu innifsu. Ġesu innifsu visibilment illi se juri l-nifsu lill-umanità. U se jalu tribujiet kollha tal-art. Tafu intom, għedin għedu għabsoba illi ħafna nies, għal kem semaw l-Evanġelju jafġuħ ta' tsaqajom. Għal kem semaw dwar Ġesu Kristu liben il-wahdini talla, illi għalina l-bnedmi ma' salvazzjoni tagħna nizzem ismawiet, jinfaqaw jitqob fiċċek. U appuntu kif Ġesu għallem ripetutament illi hemm konsegwenza għad-dub. U hawnhekk meta qed jgħid illi jalu it-tribujiet kollha tar-art u se jaraw il-bniedem ġej fis-sħab tas-sema. Il-nazzjonijiet jalu minħabba r-ribellioni bela tagħhom, hija ribellioni bela. Jekk taqra Saħan 2, Alla jitħaq bihom il-ġnus. Il-qegħdin jikkonfoffaw kontra Alla u għandna dawn l-aġendi biex il-Alla ma nsemmuhx. U hemm madwar 20 teorija kif beda l-univers. Jekk beda jgħidulna. 20 teorija. Febda waħda minnhom ma jissemma Alla bħala l-oriġinatur, il-ħalliq ta' kollox. Qegħdin taraw ribellioni organizzata tal-ġnus kontra Alla, li jirroftaw lil Ġesu bħala il-Messija tiegħu. Frattant Ġesu jgħid illi fl-aħħar jum iva se jidher ġej fuq is-sħab tas-sema. Għal darb'oħra, lingwaġġ fejn fuq is-sħab tas-sema li turi l-glorja u s-sebħ u l-majestà ta' Ġesu. Viżibilment u pubblikament jiġi jirritorna sabiex jistabilixxi s-saltna eterna tiegħu. Ftakru x'tajt l-Apokalissi illi l-qaddisin tal-Alla għad isaltnu fejn? Fuq l-art. Aqraba. Għad isaltnu fuq l-art. Alla għamel bniedem fuq l-art biex jaħkem fuqha, biex jimxi fi ħbiberija mal-ħalliq tiegħu. Dak il-pjan falla. Il-bniedem irribella kontra Alla. Alla għallu tikox mis-siġra u l-bniedem sfidah l-Alla. U kiel xorta waħda. U allura Alla issa se joħloq dinja ġdida l-amar tal-qaddisin tiegħu fejn Ġesu ikun is-sultan tagħhom. Fejn Ġesu se jkun il-maħbub tagħhom. U allura huwa ritorn irreali Ġesu s-sultan b'sebħ majstus u trament. Infatti, il-Bibja tuża mhux biss il-kelma parusija, smajtu għad il-kelma issa. Parusija tfisser miġja jew preżenza meta Ġesu jiġi. Right? Imma tuża wkoll il-kelma epifanija, il-manifestazzjoni ta' Ġesu. Illi Ġesu se jkun muri. Ġesu bħalissa huwa fuq l-emenija tal-missier. Għandu x-xandara tiegħu, għandu d-disċipli tiegħu li qegħdin jipproklamawh mad-dinja kollha, però Ġesu huwa moħbi mill-għajn, ma nistgħux narawh fiżikament. Pietru jgħidilna intom għalkemm ma tarawhx tħobbuh u għalkemm ma tarawhx għalissa temnu fih. U taqilgħu l-għan tal-fidi tagħkom hija salvazzjoni ta' ruhkom. Il-Bibja wkoll tuża l-kelma apokalupsis biex titkellem dwar meta Ġesu jidher fl-aħħar jum. Il-kixfa ta' Ġesu tfisser apokalupsis. Il-kixfa. Meta Ġesu jirritorna se jkun magħruf minn kulħadd bħalma u tassew. Bħalma u tassew. Il-miġja ta' Ġesu fuq is-sħab tas-sema tirreferi allura għad-dominju universali kif Ġesu kif ta' Kristu kif ħabbar Daniel. Daniel għandu dil-profezija importanti ħafna f'kapitlu 7 tal-ktieb tiegħu. Fejn Daniel qed jirrakkonta x'ra Alla taħt din il-viżjoni. U jgħid hekk ara. Vers 13. Fil-viżjoni tiegħi bil-lejl ħarist. U hemm qudiemi kien hemm wieħed bħal iben ta' bniedem, referenza għal Ġesu. Ġej ma' sħab tas-sema l-istess lingwaġġ intera. Ġej ma' sħab tas-sema l-istess. Resaq fuq l-anzjan tal-jiem li hija referenza għal Alla l-missier, resaq fuq l-anzjan tal-jiem u twassal fil-preżenza tiegħu. Ingħata awtorità, glorja
u qawwa sovrana, il-ġnus u l-popli kollha ta' kull lingwa tawh qima. Mhix qed tiġri bħalissa din. Vera, imma qed tiġri. Il għaliex in-nies kollha mill-ġnus kollha tad-dinja li għad ikunu salvati u miġbura qudiem it-tron tal-Alla dawn għad jagħtuh qima lil Ġesu. Id-dominju tiegħu huwa dominju dejjemi li ma jispiċċax. Fejn qed tinvesti ruħek? X'inhu l-interess tiegħek? Mhux aħjar ikun fis-saltna eterna tal-Alla. Id-dominju tiegħu dominju dejjiem li jispiċċax u saltnatu waħda li qatt ma tinqered. Is-saltna tal-Assirja, l-imperu tal-Assirja nqered, tal-Babilonja wkoll, tal-Greċja wkoll, ta' Ruma wkoll, tal-Ingilterra wkoll. Kull imperu jagħmel iż-żmien tiegħu jinqered, jisfaxxa, jiġi fix-xejn. Is-saltna ta' Ġesu ma tispiċċax. Ta' bilħaq kif qal Ġesu stess ġej lura b'seta' u glorja kbira il għaliex huwa s-sultan ta' Slaten. Kollox jipponta lejn ir-ritorn ta' Ġesu fl-aħħar ta' żmien. Il-ġraja umana tagħna, il-fatt li qegħdin hawnhekk mexjin fuq l-art minn ġurnata l-oħra mor fuq ix-xogħol jew għandna l-faċenti x'nagħmlu jew għandha sinifikat enormi. Enormi. X'qegħdin nagħmlu bħajjitna qegħdin nuru f'liema direzzjoni mexxin. Aħniex ċittadini ta' smewiet jew aħniex ċittadini ta' din l-art illi qatt tkun meqruda. U allura l-eżistenza tagħna fuq din il-pjaneta tagħmel sens fid-dawl tal-avvent finali ta' Ġesu. Trid illi timxi b'sens ta' sigurtà, b'sens ta' sliem f'qalbek ħares il-qudiem lejn il-miġja. Ħares il-qudiem lejn dan l-avvent finali meta Ġesu li miet għalik se jkun ukoll dak li jiġbrok fih danu sabiex tgawdu l-xulxin għall-eternità. Fl-ewwel miġja ta' Ġesu naraw, jekk naqraw il-Vanġeli, erba' Vanġeli, naraw kif Ġesu kien ikkalpestat u mgħajjar. U der fostna fumiljazzjoni estrema, vera? Alla nnifsu mexa magħna fuq l-art kif der forma ta' bniedem bħalna. Sempliċi raġel bħalna. Der fit-baxxija enormi, però fil-miġja futura tiegħu se tkun dikjarazzjoni aperta tal-glorja divina tiegħu. Ta' kemm Ġesu huwa bniedem tas-sew, hekk ukoll huwa Alla tas-sew. Fl-ewwel miġja tiegħu kien moħbi. Meta twieled min mar iżuru, ftit raja, maġi mill-vant marru jżuruh. Il-bqija, twilet is-sultan ta' Slaten u kważi ħadd ma jaf. Meta Ġesu jirritorna se jkun mikxuf għall-umanità kollha. Ġesu der fostna umli ma tkun eżaltat. Ġesu der fostna bħala l-sir ma tidher bħala sit is-sidien. Ġesu der bħala servjent, infatti hu stess qal ma ġejx biex ikun servut. Servjent li jaħsel saqajn sajjieda u ħaddiema tat-taxxi interni jaħslem saqajhom. Meta jirritorna se jirritorna bħala sultan ta' Slaten. Der fostna bħala sultan manswet rikeb fuq ħmajjar. Meta jirritorna se jkun kif qrajna rikeb fuq żiemel abjad. Ġesu kien megħlub mill-adewa tiegħu. Xlewħ falz, għatawilu għal-mewt kien innoċenti. Megħlub mill-adewa tiegħu. Meta jirritorna se jkun konkwistatur fuq kulħadd. Fuq xitan, fuq id-dinja ħażina, fuq l-adewa kollha tiegħu. Fuq il-mewt. Ġesu kien inkurunat bix-xewk l-ewwel darba li der fostna. Ġwanni jgħid li meta jidher se jkun inkurunat b'ħafna dijademi. ħafna kuruni għax jistħoq huwa mistħoq lilu. Ġesu kien majjar u mistmer, però Alla għad jivvindika, għad jurieħ. Għad jurieħ apertament illi huwa ta' bilħaq il-salvatur tad-dinja. Ġesu kien ikkundannat vilment, però meta jidher se jkun imħallef universali.
Pilatu kkundanna għataħħilu għal-mewt. Dak l-istess, Ġesu se jkun l-imħallef tal-umanità kollha. Ġesu jgħid li meta s-sultan jiġi fil-glorja tiegħu imbagħad jinġabru qudiemu l-ġnus kollha. U xi ħud jkunu fuq il-lemin, xi ħud fuq ix-xellug u jagħmel ġudizzju minn kulħadd. Ġesu kien kontradett kontinwament il-Farizej, l-Iskribi, in-nies komu. Ħin kollu jikkontradixxuh u ma jaqblux miegħu. Vera? Meta jirritorna jingħalaq kull fomm. Jingħalaq kull fomm. L-ewwel darba niżlu għal kubtejh qudiemu biex jinsulentawh u jirridikolawh u jtuh bil-qasba fuq rasu. Meta jirritorna se jkun mistqar imbagħad daqshekk ċajt u da b'Ġesu, bl-isem ta' Ġesu, daqshekk imbagħad. Daqshekk. Ġesu der fostna u għex il-maġġor parti ta' ħajtu bħala sempliċi mastru taxxa. Mastru taxxa ġo Nazaret jaħdem mal-missier putattiv tiegħu, Giuseppi, jagħmel il-banketti u s-siġġijiet u l-imwejjed. Meta jirritorna se jkun il-ħallieq ta' univers ġdid. Mhux sempliċement banketta tal-injam. Ġesu miet fil-għajb ingħata l-mewt. Meta jirritorna se jagħti l-ħajja lill-mejtin. Għatiġi għatiġi sija jgħidilna li daw kollha li qegħdin fl-oqbra se jisimgħu leħnu u joħorġu. Dak li għamlu tajjeb għal qawmien tal-ħajja, dak li għamlu ħażen għal qawmien tal-kundanna. Ġesu der fostna bħala il-ħaruf manswet, ħaruf meħu tal-qatla, għaqs biss fetaħ fommu, għaqs biss iddefenda l nnifsu, meħu ta' biċċir, meta jirritorna se jirritorna iva bħala l-iljun mit-tribu ta' Ġuda, imma jgħidilna wkoll illi se jkun il-ħaruf ma'ddab għal dawk li jibqgħu mingħajr indiema huwa il-ħaruf ma'ddab, ħaruf inkorlat kontra l-midinbin. Forsi dina tixxokkjana ma toġobniex niddarsu. Rivelazzjoni 6 vers 15. Jgħidilna l-islatin tal-artu, l-kbaratu, l-ġeneralu, l-onja u s-setanu kullu l-siru liberu. Ħbew lilhom infushom fl-erien u fost il-blat tal-muntanji. U qal il-muntanji u l-blata għaw fuqna u aħbuna mill-wiċċ dak bil-qiegħda fuq it-tron u mir-rabja tal-ħaruf. Aħbuna mir-rabja tal-ħaruf. Ġesu ġi l-ewwel darba, ġi jaqdina u ġi servina u ġi biex waslilna l-imħabba talla. U meta tirrifjuta dik l-imħabba, x'ibqalek? X'tippretendi li tirċievi mingħand Alla meta tkun affiċċ taħt saqajk id-demm qaddis ta' Ġesu. Ir-rabja tiegħu. L-infern dak hu. Ir-rabja talla. Ir-rabja taħraq talla kontra n-nies impenitenti. Aħbuna mir-rabja tal-ħaruf għax il-jum il-kbir tar-rabja tagħhom ġie u min kapaċi jibqa' wieqaf. Ġesu qiegħed hawnhekk ikellimna dwar ir-ritorn tiegħu biex nitlu fina nfusna u nsaqsu jien preparat, jien personalment ippreparat għalija. Għandi din is-sigurtà mbierka. Vers 31 Ġesu jgħid illi fil-miġja tiegħu imbagħad se jibgħat l-anġli tiegħu. Innotaw l-anġlu ma ta' Ġesu. L-anġlu ma ta' Ġesu. U ħalaqhom. U l-kap tagħhom. Se jibgħat l-anġli tiegħu bit-trumbetta kbira u se jiġimgħu il-mażulin tiegħu jerġa' jsemmi l-mażulin tiegħu. Għaliex? Għax dawk huma il-maħbubin tiegħu. Tafu Ġesu ma ġiex biex issalva d-dinja kollha. Difatti hemm diġà nies fl-infern. Ġesu ġie biex isalva lil dawk in-nies lill-missier tagħha.
Se jġimgħu il-magħżulin tiegħu mill-erba' tirjieħ minn truf is-smewiet sa truf l-oħra. Dan il-lingwaġġ jaqbel ma' diversi passi oħra fl-iskrittura, pereżempju f'Mattew 13 versi 41 waħda mill-paraboli ta' Ġesu. Jgħidilna li il-bniedem għad jibgħat l-anġli tiegħu, l-istess diskors, vera? Jibgħat l-anġli tiegħu u se jiġbru minn saltnatu tfixkil kollu u dawk li jagħmlu l-illegalità. Bħalissa s-saltna Alla fija nies ipokriti, vera? Nies jilagħbu ta' Kristjani, ifixklu, iħawdu, jivvintaw l-ereżiji. Ma jasal jum meta dawn li jfixklu joffendu se jixħtuhom fil-forn tan-nar. Hemmhekk se jkun hemm il-bikki u t-tażżiż ta' snien. Ma tistax tilab bil-verità ta' Alla. Ma tistax iddawwar u tillapazza kif jaqbillek u kif jogħġbok. Ma tistax ma toġbokx l-idea tal-infern tgħid l-infern ma jeżistix, ma l-infern huwa fid-dinja. Kif smajna membru tal-kleru kattoliku jagħmel tal-aħħar, u x'vera. Ġesu se jibgħat l-anġli tiegħu. Allura jindika li fil-avvent tiegħu Ġesu se jiġma' fi ħdanu mhux biss in-nies li jkunu ħajjin dakinhar meta jirritorna, imma niesu minn kull ġenerazzjoni bil-bidu sa tmiem, bil-bidu sa tmiem. Dawk illi huma ta' Ġesu huma salvati bid-demm tiegħu u laħqu mietu, Pawlu jgħidilna li dawn Alla iġibhom miegħu, jiġborhom fi ħdanu. Ir-ruħ tagħhom tinsab fil-ġenna. Infatti jgħidilna illi la darba nemmnu li Ġesu mietu rxoxta, hekk ukoll Alla se jġib miegħu permezz ta' Ġesu dak li radu. Alla jaf il dak li ma tiegħu, vera? U ma mewthom iva ir-ruħ tagħhom tiġi milquha fil-ġenna. Palma ġralu il-ħallil, niedem, fl-aħħar momenti ta' ħajtu, Ġesu għallu ftakar fija mulej Ġesu, meta tidħol fis-saltna tiegħek. Ġesu għallu llum stess. Tassew ngħidlek illum stess tkun il-ġenna miegħi. Is-saltna ta' Ġesu hija espressa fis-sema u wkoll fuq l-art. Jibgħat l-anġli tiegħu mela l-anġli bħalma spjega f'diversi paraboli tiegħu, l-anġlu huma l-ħassada. Il-ħassada illi se jaħżdu l-qamħ u s-sikrana u dakinhar jifirduha. Il-qamħ jinġaba fil-maħżen, is-sikrana jiġbruha qatet u jixħtuha fin-nar. Is-separazzjoni se sseħħ fl-aħħar jum. Fl-aħħar jum illi meta tintaq it-trumbetta. L-anġli se jibgħat l-anġli tiegħu bit-trumbetta kbira. X'inhi dit-trumbetta? Ovvja, Alla ħares nieħdu dan id-diskors b'mod litteru. Mhux trumbetta tal-fidda, le. Diskors metaforiku, diskors figurattiv illi id-daq tat-trumbetta x'tagħmel? Tiġbidlek l-attenzjoni. Tiġbidlek l-attenzjoni. It-trumbetta allura hija assoċjata mal-aħħar ta' żmien fit-tera tal-Messija. Tissemma fl-ewwel Korinti 15. Issemmuh. Ara nidilkom misterju jgħidilna l-Apostolu Pawlu. Maħniex se norqdu l-koll, aħna l-insara, mhux se norqdu kollha kemm aħna, mhux se mutu kollha kemm aħna. Għaliex? Għaliex il-ġenerazzjoni tal-aħħar net meta Ġesu jirritorna, dak ma jmutux. Dak ikunu trasformati f'ħakkatajn, f'teptiba, minn filli kollhom ġisem mobbi bil-mart u bix-xuħija u bid-diżabilità jistgħu jkunu wkoll. U filli jingħatalhom ġisem glorjuż, trasformat f'ħakkatajn. Mhux se norqdu l-koll, imma l-koll se nkunu mibdula. Anke ġifi dawk li jkunu fil-qabar u ġisimhom sar letteralment trapp. Dak il-ġisem se jerġa' jitqajjem bl-omnipotenza ta' Ġesu Kristu. Se nkunu mibdula f'mument wieħed f'teptiba tajn mal-aħħar trumbetta. Mal-aħħar trumbetta. Ġifieri fl-aħħar tad-dinja. Għax għad it-trumbetta u l-mejtin jitqajmu inkorruttibbli, imbagħad mhux se jkun hemm iżgħat taħsir u mart u difetti. Inkorruttibbli. U aħna nkunu mibdula. Pawlu wkoll fil-littra tiegħu lit-Tessalonkin
jgħid li s-sit innifsu, s-sit Ġesu innifsu għad jinżel mis-sema bajta ta' kmand bil-leħen tal-Arkanġlu u bit-trumbetta talla għal darb'oħra. U l-mejtin fi Kristu se jqumu l-ewwel, imbagħad aħna l-ħajjin u li se nitħallew għax Pawlu kellu dik l-isperanza li jibqa' ħaj sal-miġja ta' Ġesu, issa ma ġarax hekk, ma dik għandha tkun il-tama tagħna minn ġenerazzjoni għall-oħra. Jalla il-mulej Ġesu jiġi fi żmieni. Il-mejtin fi Kristu. Umu l-ewwel imbagħad aħna ħajjin li nitħallew se nkunu maħtufin flimkien magħhom fi sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-ajru. U hekk nkunu dejjem mas-sit. Il-għan tal-fidi tagħna hija li aħna nixtiequ ingawdu dil-komunjoni, dil-biberija mal-ħalliq tagħna. Mal-ħalliq tagħna illi minħabba fina niżel fostna fuq l-art biex jagħmel pattija sħiħa għal dnubietna. Vers 31 jgħidilna illi l-mażulin tiegħu se jinġabru mill-erba' tirjieħ minn truf fis-sema sa truf l-oħra. Ftakru Ġesu x'qal iżgħet kmieni. Illi l-Evanġelu tas-Saltna jeħtieġ jixxandar mad-dinja kollha, imbagħad jiġi tmiem. U allura meta Ġesu jirritorna, minkejja li jkun hemm tribolazzjoni u persekuzzjoni kontra n-nies talla, dawn in-nies tiegħu se jkunu inferxin mad-dinja kollha, f'kull pajjiż tad-dinja. U l-anġli tiegħu jiġbruhom minn truf is-smewwiet sa truf l-oħra. Għalhekk nitkellmu dwar il-Knisja Kattolika. Aħna parti mill-Knisja Kattolika. Mhux qed ngħid il-Knisja Kattolika Rumana. Dik ħaġa oħra. Il-Knisja Kattolika ġifi Knisja n-nies talla li jinsabu inferxin mad-dinja kollha. Dik li tfisser. Katholikos tfisser ma kullum kien. Dik li tfisser. Ma kullum kien. Bdiet f'Ġerusalemm il-Knisja, bdiet tinfirex it-Turkija, l-Greċja, Ruma, il-postijiet oħra anke f'Malta. Dan huwa il-poplu talla universali meħud mill-popli kollha tad-dinja. U il-ħsad finali l-aħwa se jkun wieħed kbir. Għana kultant ngħidu ftit se jsalvaw. Għodu attenti kif nitkellmu. Għaxan qed nitkellmu blajnejn tagħna. Alla biss huwa omnixxjenti u jaf il-maħturin tiegħu u kemm huma l-maħturin tiegħu. Li nafu fiċ-ċert però huwa illi il-numru tan-nies salvati ħadd ma jkun jista' jgħoddu. Ħadd. Rivelazzjoni 7 vers 9 jgħidilna wara dal-ħwejjeġ ħarist wara folla kbira li ħadd ma seta' jgħodda minn kull ġens u tribujiet u popli u ilsna kollha waqfin qudiem it-tron, qudiem il-ħaruf imlibsin ċlieqem bojot, il-bies isbieħ bojot, lebsin bil-perfezzjoni ta' Kristu. U frijej tal-pan f'idejhom għandna l-vittorja. U jgħidu bil-ħenoli billi qalu s-salvazzjoni jatalla tagħna bil-qiegħda fuq it-tron u tal-ħaruf. Minħabba Ġesu Kristu aħna aktar mir-rebbieħa. U kemm se nkunu? Folla kbira li ħadd ma jgħodda. Il-meravilji tal-grazzja tagħlla huma verament meravilji. Verament meravilji. Meta Pawlu jgħidilna fil-ittra lil Titu jgħid li l-grazzja tagħlla li ġġib is-salvazzjoni deret lil bnedmin kollha. Alla jrida li tasal għand kulħadd. Għand kulħadd. U tħarriġna biex niġġdu il-ħażen u l-passjonijiet ta' d-dinja u ngħixu sensibilment, ġustament u pjetosament f'da żmien preżenti. Aħna nistennew it-tama empirika. Fil-waqt li għaddejjin jum wara jum, inservu l-mulej u nfittxu nħobbuh u noqogħdu għall-kmandamenti tiegħu qegħdin nistennew dik it-tama empirika. Trid perspettiva tajba fuq il-ħajja għejx fit-dawl tar-ritorn ta' Kristu. Qis li ma tgħaddix ġurnata li filgħodu wara f'sinar u fl-għaxija tiftakar illi sidek ġej lura. Il-maħbub ta' ruħek ġej biex jiġbrok fi ħdanu. Nistennew dik it-tama mbierka il-manifestazzjoni glorjuża tal-kbir ossija s-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu.
Sejjer Ġesu huwa Alla l-kbir qed isejħlu hawnhekk. Illi tallu nnifsu għalina. Dan huwa l-Vanġelu. Li Alla tbaxxa ħadik il-mewt fuq is-salib biex jollina fil-glorja miegħu. Sabiex jifdina minn kull legalità, jifdina minn kull tip ta' ħażen. Għamilt x'għamilt u x'inhu kemm gravi l-passat tiegħek, Ġesu ġie għal midinbin bħalek. Ilqgħu. Dur lejh issa għax jaqbillek. Ġesu jifdina minn kull illegalità u jippurifika lih innifsu poplu bħala possess tiegħu imħeġġeġ għall-opri tajba. Tajjeb qal l-Anglikan J.C. Ryle, awtur favorit tiegħi kolli ngħid, jgħid id-dmir evidenti tagħna bħala Kristjani u illi ngħixu imħejjija għar-ritorn ta' Sidna. Ejjew nimxu bil-fidi, mhux bil-vista. Ħanemnu fi Kristu, inservuh, insegwuh u nħobbuh. Jekk nagħmlu hekk, jiġi xi jiġi, se nkunu lesti biex niltaqgħu miegħu. Vera jew le? Kliem sensibbli, kliem ta' għaqal. Rridu nkunu realisti, l-aħwa. Ejjew nevitaw l-ottimizmu, ejjew nevitaw kulħadd ħajsalva le mhux kulħadd ħajsalva. Mhux kulħadd se jsalva. U d-destin tagħna huwa wieħed etern. Dawk li jkunu fl-infern ma jistgħux jaqsmu għan-naħa l-oħra. Huwa destin irreversibbli. Dal-ottimizmu fals u naiv rridu nevitawh. Ma mill-banda l-oħra rridu nevitaw il-pessimizmu ukoll. Il-Vanġelu tal-Alla huwa aħbar li tagħtina tama. Għal-qawwa tal-Alla s-salvazzjoni ta' kull min jemmen. Ta' kull min jemmen. Ir-ritorn ta' Ġesu. It-tama tagħna illi tferraħna, nantiċipawha u rridu illi meta Ġesu jidher jarafna u jagħtina merba f'danu. Kif qal il-wieħed pastor mill-antik William Gurnall, nisimgħuha u nagħlqu biha. Kristu qalilna li se jirritorna. Iżda ma nformaniex meta sabiex ma nilbsu qatt il-piġama. U lanqas nitfu l-musbieħ. Amen.